il-raqqa naħseb hemm tintasal il-raqqa. kollu xogħol dal-uffiċċju ix-xogħol ma jaqtaqat, ma jaqtaqat, ma jaqtaqat. Mela ħana raw li ħanibdew dal-għodu, ħana raw li ħanibdew dal-għodu, d-deski dal-għara maġella. Dal-għodu għanna l-sur Patist, l-sur Patist, ma ħanibdew ħana raw xaw niktu fuq il-rapport. Dan is-sur Patist, mill-li jidir, feħ boqqa brodu mux ħazir. Xie pesta dan, xie wieħed pesta. Ħanibdew minnu, ħanibdew minnu. Is-sur Patist! Ejnu s-sur Patist! Ġar minn abbana. Bonġu, ma nasur ġeneral, bonġu, ġeneral. Jiena l-ispettur, minix il-ġeneral. Jiena l-ispettur Sammut, fimt? Wow! Dejna bit-tajjeb dal-għodu, dejna bit-tajjeb marrat tassal dejna bit-tajjeb. Jien l-ispettur, temmi stok li Sammut, fimt? Fimt issa? Kamandu ismu twilda. Alla jbira. Għadġedu temmi stok li Sammut, rajt l-ispettur. Issa zu spettur, ejja ħanibdew, għax maħna ħanispiċċaw għad, għanna dawn l-akkużi kollha, għanna dawn l-akkużi kollha. Ħosinġu, ħosinġu. Oj! Ħada! Ejja raw! Ħosinġu iġivieri, poġġi bil-qiegħda, poġġi. Poġġi bil-qiegħda, poġġi bil-qiegħda. Ejja. Tajja paċajjeta. Ejja. Kullu kienu ġanja. Mela ħanibdew għax iridu nimlew dawn il-karti kollha, nara kollu rridu nibdew. Mela ħanibdew. Mela x'ismek? Patist. Patist. Kun jomok. Ħatta missieri. U x'inhu ta' missieri? Ħatta nannu. Isma. Inti għandek għabdet iċ-ċajda l-għodu jew? Inti għaw ġej bid-dajsa? Ġej batal-linja, U penem daċċen ta' traffiku wasal f-tibtat, skużani. Jena, dan se jitlif il-paċenza dal-għodu, se jitlif ħazin bdejna, sur Patist. Jien ki kelli nejt, jien ċaħat minn tal-kaptan. Għax tiġbaħum ki kelli nejt. Minn ta' Patist, mela zbaljat. Mela, sur Patist,
x'inhi n-nazzjonalità tiegħek? Ma nafx, ta' Xiġifieri, fejn twilit? ma nafx fejn. U da kif ma tafx fejn twilit? Għax jien sinni u rara, jien ma twelidx fuq l-art. Mela fejn twilit? Jitwilet fuq vapur. Għadda l-vapur kien vapur Franċiż. U kien qed itajjar bandiera Ċiniża. Dak qed ibaħħar fl-ibħra tat-Turkija. Għadna niftakar. Mela inti tor! Kif il-lum, kif il-tort? Mela jiena tort. Jien tort, ja. Jiena tort. Għadna għajt tort. Esma, jiena għajt it-talba kont fil-ħodu fl-Asja. Ta' fil-ħodu. U taċ kan naħra s-sufarelli fil-pasta tal-għalta. Ejwa, fil-fatt qaluli li l-aħħar darba rraw f'xi festa ma nafx li ma waħda fil-festa f'Lulju qalu. F'Lulju qalu u tex kemm raw taqbeż u tajat. Għanna samma ħraċċiti da U fuq naħseb ħa waħdek 10 liri fuq dej. Għax mort il-festa tal-Lulju. Aw, mela, insomma, ella ħankomplu forsi neħilsu. Inti taf tikteb? Ejwa, għara senjor, jien naf nikteb kemm bil-maħlub u kemm bil-maqu. Ma isma bil-lejl bis naf nikteb ta' U dan għaliex taf tikteb bil-lejl bis? għax jien mort l-iskola ta' bil-lejl. Affarijiet li ma jitmemlux. Ma jitmemlux ta' aktar ma għandix namir. Isma jwa tal-inqas. U iġibni waħda bis tajba. Kemm għandek żmien? Isma sal-offsenar kollu tijak. Il-mambat irid il-bon l-ħassa l-linja ta' għax ma nilħaq is-satlieta mbagħad forgelit, ma mhux irraħal. Maħniex niftehmu, mużur paċi, maħniex niftehmu. Kemm għalaqt? Fil-jew għadni niftakar dawn it-tlet iswaba mal-biba tal-bejt. U għadhom jiġew nisista. U għadni biex il-riddira dik il-bir kabieba. M'għandix ċans. U waħda. Bati, kemm għalaqt snin? Ma netkellem ċar. Kemm għalaqt snin? Ħani ktibha. Kemm għalaq snin? 3 snin oħra ngħidlek. 3 snin oħra, għaliex 3 snin oħra? Għax jiena nagħlaqhom fit-29 ta' frar. 3 snin oħra ngħidlek. Sur Patis. Ħekli dari dajxej. Ejwa darek għal-ħiklik. Ejja nduru għall-akkużi qabel nixħtek il-ħabs. U ma joħorġok ħadd minn hemmhekk. Għażla ambaxxatur ma joħorġok minn U l-ambuż segretarħat ma joħorġok minn hemmhekk. Ma nibdew. L-ewwel akkużaw. Hawnhekk qed jakkużaw, gara. X'għamlu? Ngħidlek, li tħall ġorazzett u sraq barri. Veru dan? Ja, senjor. X'għamlu veru xejn. Dik kitba. Kitba. Kitba din? Kitba kollu nasta U dan għaliex kitba? Għax ħanejlek. Għax jiena sib. Ma sraq l-ebda barri. Ma torar. Għara, dak kull ma ġara kif. Ejja, ħani. Dak kont għaddej fil-triq. Għara ġed biex ċaħaber malat, ġed tollu xaħaddan ramija. Għammort biex nixbara, u ħatta jibet. Emma kombinazzjoni ma dal-ħaber kun hemm il-barri. Poġġi affarijiet jiġu, jom jiġu. Ejja nduru għal akkuż oħra, għawara, u dejn waħda mill-kbar. Ikbar minn oħra? Ikbar mill-oħra. Hawnhekk qed jakkużaw li nhar il-ġimgħa li għaddiet, nhar il-ġimgħa, bil-lejl, fl-għaxija, mort Times Square. Ħalt għand il-ħanut
tal-Merjes u xrob ċarban bejt tal-Beati Pawli. Veru dan jew mhux veru? Għadda zjen, xamil tħaddi. Xiġifieri x'għamil ħażin daqsi? Li tisker u tixrob l-imbejt u tagħmel ħafna storbju fit-triq u dejjem ħażin. Jiena għal saħtek qed ngħidlek Batista, jiena għal saħtek biex tibża saħtek. Senju, għaddan ħanajdlek. Jekk toqgħod tagħmel id-dieta, l-ewwel taqbad il-pompolazzjoni, imbagħad taqbad indiġezzjoni, imbagħad taqbad espulsjoni, imbagħad għaddieħu il-pensjoni. L-ewwel kella. Ma tagħmelx id-dieta. Għalbek tagħmel tittak. Tumuk sobtu, pompak. Jirbaħ il-trak. U għaddiju trik-trak. Wiċċe trak Allora sinjur jgħaddi xie, xrob u xjala. Għax jew bil-bahar, jew briflu, minna u rridu sirfru. Esmes ma Batista unnek għaw akkuż oħra, anzi dejni l-aktar waħda gravi, gravissima din l-akkuża. Hawnhekk qed jakkużaw kara li ġimgħa ilu tfajt qasrija mill-gallerija waqt li kien għaddej Trump mal-mara. Ftit ma ħallejthomx tal-kull, hemm Ivanka qed tara kollox doppju. Kollox doppju qed tara, kollox times two. Gravissima din, gravissima. Gidba. Kem għallu l-għideb sinju? Da kollox gideb. Allura din gidba oħra. Ejba sinju. Għax ħannek l-ġana sawa. Dak il-ġimma, dak ġimilu. Kien għaddej Trump, barra fil-ġeru, u jien surtajt jgħedġa l-gallerija. Baras li jina fissat wahda kbira fuq. Ejwa, għalur. Imma mbagħad, tara, bat warda biex niflaħtielu. Il-warda beti waħla mazzok, waħla mal-ħamija, il-ħamija beti waħla mal-qasrija. Oggi hemm għax fada l-oħra. Daħan waħda. Minuta, ħanara fejn konna wasalna. Fejn konna wasalna. Saferna fjen, għadna ma tħarrikni xawwa. Fejn konna wasalna. Akkuż oħra. Badis, qed tiġi akkużat li nhar il-ħadd li għadda bil-lejl bist fil-funtana ta' Sant-Anton. Veru dan? U ta' dan ħanwaħlek 10 liri, issa stess. 10 liri! Tal-li bis fil-funtana ta' Sant-Anton? Ma dak il-boq bis fil-bahar tal-lakent waħal. Ara, issa daqsek. Dan kollu ħela taħi. Dan kollu, poġġi jemmek bil-qiegħda. Ma ma spiċċalli. Ħan ispiċċaw issa stess. Dan kollu tiegħek. Issa, dan kollu ħeda ħanaqta s-sentenza issa stess. Jien l-ispettur Sammut sibtek ħati ta' dawn l-akkużi kollha u se nibatek għal xahar ħabs. Xahar wieħed. Xahar sħiħ wieħed. Nazif. O lejla ħabsa sinju. Għal xar wieħed. Għamilhom nej, erba. U dan għaliex? Sinju. Jik il-bxaj. Sinju. Għaxan dal-mara. Għaxan dal-mara. Ma niflax nisapporti iktar. U jenna niprofa naħlas minna ta' Maġġej! Issa rajek tibatni l-ħabs. Kun nista ngħaddi ftit xhur fil-kwiet.
Osma dawwara kollox. Xem maħjar mill-ħabs. Eklas ħumna fil-għor. Oħra fil-għax. Mela ma sajjarlokx il-mara. Metraħ ta' dollu fil-għax li jini għandi tal-ħaxix. U għek namel nieħu vakanza mill-mar. ċarra jil-ħabs. Għara senju, grazzi ħafna da. U għarruħ minn għandek mejjen. Grazzi ħafna. ċarra 4 xhur il-ħabs. Grazzi ħafna.